Is-servizz tal-IVF li jingħata f'pajjiżna huwa fost l-aqwa mill-pajjiżi Ewropej, e kif dan ingħata punteġġ ta' 71% minn sħarix tal-Kummissjoni Ewropea. Din l-aħbar intlaqet tajjeb mill-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Protezzjoni tal-Embrijuni Simon Attard, li spjegat ma dan l-istazzjon kif dan ir-riżultat jiġi kkalkulata b'bażi ta' diversi kriterji. Fosthom Malta ngħatat punti għall-aċċessibilità tal-IVF, e kif pajjiżna kopji tal-istess sess jistgħu jagħmlu użu wkoll minn dan is-servizz. Ġi kkunsidrat ukoll il-fatt li l-Gvern jagħti appoġġ finanzjarju qawwi lill-persuni li jagħmlu użu mill-IVF. Attard sostniet li dan ir-riżultat huwa pożittiv ferm meta wieħed jinnota li Malta ġiet klassifikata ma' pajjiżi li ilhom joffru dan is-servizz għal deċenji sħaħ. Minkejja dan hija spjegat li kieku dan l-istħarix jerġa' jsir, Malta tikklassifika f'pożizzjoni ogħla e kif qed tiġi nnutata żieda fir-rata ta' suċċess għan-nisa li jagħmlu użu mill-IVF. Miqsan l-oħra kienna suċċess ta' 13%, din is-sena għandna żieda ta' kważi 14% u allura se jkun hemmhekk suċċess ta' 27%. Intant One News tkellem ukoll ma' Joan Mizzi, mara li permezz tal-IVF saret hom. Hija qalet li dan l-istazzjon kif qabel għamlet użu mill-IVF kienet ħares lejn it-trabi b'mod differenti. Għaliex għalija kienu tifkira ta' xi ħaġa nieqsa f'ħajjita. Tgħid mhix fair li huma għandhom daqshekk tfal u jiena qas wieħed u seda' nikber tibda tgħid issa meta jmissniena u tħossha tweġġa anke tara l ħadd ieħor jew ikellmek fuq tfal tagħhom itweġġa u. Hija rrikonoxxiet l-għajnuna finanzjarja li ġiviet mill-Gvern snin ilu permezz ta' servizzi bl-aħlas tul il-proċess tal-IVF. Qalet li issa permezz tal-mediċini b'xejn li se jkunu offriti tul il-proċess, aktar nisa bħala se jkunu jistgħu ikollhom il-familja li dejjem xtaqgħu. Illum Joan hija kuntenta ferm bil-familja tagħha u meta tħares lura lejn il-proċess li għaddiet minnu, tgħid li dan kollu sarra fil-feħ li tħoss kull darba li tixħet għajnejha fuq bina. Jgħinni għax tiegħi fuq tiegħu, imma wertit ħafna. Kieku ovvjament aħna għax kellna naslu sehem. Oh, kien wertet biex namluha.